Il-pass li jmiss huwa li jkun aċċertat li tfal u żgħażagħ Maltin ikunu ppreparati għax-xogħlijiet li se jkun hawn fis-snin li ġejjin. Dan qalitu l-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli waqt laqa politika fil-Ħamrun il-ġimgħa filgħaxija. Il-qabża li jmiss fil-qasam edukattiv fejn aħna naċċertaw ruħna li nħarsu lejn l-10-15 sena li jmiss fejn irridu mmorru u naraw li ikollna iż-żgħażagħ imħarġa f'dak it-tip ta' xogħlijiet biex ikollhom l-skills meħtieġa u jaqilgħu pagi tajbin. B'referenza għar-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali, Dalli spjegat kif filwaqt li l-ekonomija globali mistennija tnaqqas fir-ritmu ta' tkabbir mhux l-istess jista' jingħata għal dik Maltija. Fid-dawl ta' dan, Dalli rrimarkat kif kontrarjament għal dak li jgħid il-Partit Nazzjonalista li dan it-tkabbir mhux ġej mix-xejn, mhux ġej b'kombinazzjoni. Hawnhekk fakret li l-Gvern telaq mal-ewwel bil-pjan tiegħu biex itaffi l-pis tal-familji u tan-negozji, ħoloq klima li tattira aktar investiment u ambjent ideali biex aktar nies joħorġu jaħdmu. Qalet li l-pass li jmiss huwa li nippreparaw ruħna għall-futur. Il-mira ewlenija tiegħi hija li issa nħarsu lejn il-livell li jmiss. Sew f'pajjiżna u anke fil-Parlament Ewropew. B'mod partikolari semmit it-titjib fir-riżorsi umani, aktar investiment fl-edukazzjoni li toffri l-ħiliet għall-futur u taħriġ lill-istudenti għall-impjiegi ta' għada. Ma naqsitx milli semmi l-fatt li Malta għandha Prim Ministru b'viżjoni ċara ta' fejn irid iwassal lill-pajjiż u hija konvinta li rridu nkomplu mmexxu lil pajjiżna fuq dan il-pjan u fuq din il-viżjoni fix-xhur u snin li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.